Numru rekord ta' 25 tifel u tifla b'diżabilità li l-età tagħhom tvarja minn 3 snin sa 14 il-sena spikkaw fil-programm ta' skola sajf immexxi minn De Piro Sports Club tul dan is-sajf. Minn barra dawn il-25 tifel u tifla, il-klabb laqgħu wkoll madwar 1100 parteċipant taħt 18-il sena. Bosta ġenituri nnutaw kif setgħu jaraw inklużjoni fil-prattika fejn dawn il-mijiet ta' tfal kienu esposti għal valuri tal-inklużjoni u opportunitajiet indaqs. Rajt li għenjitom ħafna, għax apparti li kien bħal meta jkunu ġo klassi huma bil-qeda jagħmlu ċertu feta, hawnhekk kellhom ċans iktar jissoċjalizzaw u jesperimentaw affarijiet ġodda, affarijiet ġod natura, affarijiet ta' sports, affarijiet li huma ħarġilhom il-karattri u rajna li għalkemm għandhom diversi abilitajiet differenti kienu kapaċi jkomplu ma' tfal l-oħra. Inħossni onorata li t-tifel jagħmel parti minn din il-komunità daqshekk sabiħa għax inħoss li t-tfal tagħna jikbru f'soċjetà tant sabiħa. Waħda mill-għalliema spjegat kif permezz ta' dan il-programm dawn it-tfal ingħataw attenzjoni fuq bażi one-to-one f'ambjent edukattiv inklusiv mifrux fuq diversi temi. Din is-sena kellna 20 LSC, każ ta' student li għandu bżonn one-to-one LSC. Ġifieri kellna integrazzjoni fenomenali din is-sena u hekk qed innawmu tfal tal-komunità kollha ikunu parti minn din is-soċjetà ġdida li qegħdin ngħixu fiha. F'diskors li għamlet il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli f'attività li matula tħabbar li De Piro Basketball Club issa se jibda jissejjaħ De Piro Sports Club. Faħret il-mod li bih din is-soċjetà irnexxiela żewweġ tliet prinċipji, il-prinċipju tal-inklużjoni, dak tal-volontarjat u dak tal-isport. Qed naraw kif il-kelma inklużjoni qiegħda tkun prattikata fil-veru sens tagħha. Li kien hemm 25 tifel u tifla b'diżabilità li matul dan is-sajf ingħataw dan is-servizz importanti għalihom. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm ukoll is-Sindku tal-Imtarfa Kyle Mifsud.